Kif bħalissa d-dej il-proċess ta' due diligence fuq Adrian Delija u Alex Borch, l-uniċi żewġ kandidati għat-mexxija tal-Partit Nazzjonalista, One News staqsa direttament lis-Segretarju Ġenerali Charles Bonello biex jgħidilna min huma l-persuni li qed iwettqu dan l-eżerċizzju. Minkejja dan Bonello rrifjuta li jagħtina tali informazzjoni u qal il-proċess għal ħatra ta' kap jitmexxa mill-Kummissjoni Elettorali fih dan il-partit u skontu l-partit lanqas jidħol fiha. Ta' min jgħid li fl-aħħar elezzjoni għal kap Nazzjonalista 5 snin ilu, il-membri tal-Bord ta' Due Diligence kienu magħrufin pubblikament. Din id-darba iżda l-PN ma jridx jgħid min huma. Mhix magħrufa lanqas ir-raġuni għaliex ma jridx jippubblika l-ismijiet tal-membri. Fi proċess ta' due diligence suppost jiġu skrutinizzati materji importanti fuq il-kandidati, fosthom kwistjonijiet finanzjarji u ta' taxxa u anke involviment fin-negozju fost l-oħrajn. Meta Bernard Grech ikkontesta l-kap fl-2020 kien instab li għamel snin ma jħallas taxxa biex imbagħad ħallas kollox f'daqqa. Skont Grech innifsu l-flus kien għaddihom lu ibnu, avolja meta mistoqsi direttament dwar il-kwistjoni dejjem kien viżibilment skomdu. U magħruf li l-Kommissjoni Elettorali Nazzjonalista immexxija minn Mario Kallus li għandu parentela mal-familja tal-ex kap nazzjonalista Lorenz Gonzi. Min-naħa l-oħra l-Kummissjoni Kandidati PN immexxija minn Lourdes Pulicino mart l-ex Ministru ta' Gonzi PN George Pulicino. Fl-aħħar ħarġa tagħha l-Gazzetta kulħadd żvelat kif wara Alex Borch hemm nies ta' żmien Gonzi PN ewlieni fosthom Ray Bezzina li kien lit il-leminija ta' George Pulicino bħala Ministru. Wara Delija minn barra Pier Portelli u Clyde Puli hemm ukoll il-qasis politiku nazzjonalista Joe Borch u l-eks-preżentatur ta' Xarabank Peppi Azzoppardi.